Ilek sena b'mod partikolari fil-Parlament Ewropew u naħseb wara sena żgur mhux forsi qatt jagħmel round-up jew riflessjoni tal-irwol li dak li jkun kellu fil-qasam u fis-settur li kien qed jinvolvi ruħu. Kif kienet din is-sena b'mod partikolari u anki fuq l-aġendi li ffokajt inti kien hemm il-media, kien hemm il-Brexit issa b'mod partikolari u diversi fatturi oħra. L-ewwel kumment li nista' nagħmel huwa meta nħares lura lejn din is-sena xi kultant naħseb li l-perjodu kien itwal għaliex kienet sena mimlija ferm. Jiena dħalt fil-Kumitati tal-Kultura, il-Kumitat tal-Kultura jinkludi wkoll edukazzjoni, żgħażagħ, il-medja li inti semmejt u l-isport. Qiegħed ukoll fil-Kumitat tal-Affarijiet Legali li huwa kumitat interessanti ħafna għaliex fih neżaminaw suġġetti mill-lat legali diversi kif jorbtu l-Unjoni Ewropea. Qiegħed ukoll f'kumitat rigward id-drittijiet fundamentali tal-bniedem, apparti li nieħu sehem ħadd sehem diġà f'missjonijiet f'ħidma tal-Parlament Ewropew anki f'pajjiżi oħrajn u anki naturalment fil-ħidma politika b'mod ġenerali tal-Unjoni Ewropea permezz tal-Parlament Ewropew. Mingħajr ebda dubju il-punti li semmejt kollha għandhom effett fuqna, il-kultura, iż-żgħażagħ, il-medja. L-elezzjonijiet huma bażikament inqas minn sena l-bogħod. X'taħseb li ser ikunu minn dawn il-kriterji, minn dawn is-setturi, verament li se jolqtu liċ-ċittadin Ewropew b'mod partikolari? L-elezzjonijiet kif tajjeb inti huwa issa mhumiex il-bogħod, l-elezzjonijiet hemmhekk għandek data iffissata li hija l-24 ta' Mejju fil-każ ta' Malta u hija data fejn allura Malta, jiena nġarmek inkun kandidat, Malta kollha tivvota biex neleġġu is-sitt membri għall-Parlament Ewropew minn Malta. Hija l-istess data fil-każ ta' Malta fejn jkollhom votazzjoni għall-kunsilli lokali kollha. X'inhu huma s-suġġetti li jorbtu? Jiena nemmen ħafna u dan kien l-ispirani anke fil-ħidma tal-Parlament Ewropew. Li wieħed għandu jiffoka fuq dawk is-suġġetti li jorbtu n-nies anke fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. U nagħti eżempji. Semmejna l-kultura, għandek magħha l-edukazzjoni, iż-żgħażagħ. Mela jiena ffukajt ħafna fuq programmi li jorbtu l-żgħażagħ fil-xogħol, fil-ħidma, fil-studju tagħhom. Bħalmu għall-programm Erasmus biex inżidu il-finanzjament għalih biex iktar żgħażagħ jistgħu minn Malta imorru pajjiżi oħrajn Ewropej. Żidna il-programm Discover EU li hemm min jgħidu r-rigal li żagħżugħ ikun se jara 18-il sena bdejna anke b'numru minn Malta u allura jista' jivvjaġġa f'erba' pajjiżi differenti fl-Ewropa biex hu ikollu dan is-sens li aħna apparti li aħna Maltini u Għawdxi aħna wkoll Ewropew. Jiena segwejt ukoll suġġetti anke mhux fil-kumitati diretti tiegħi imma li għandhom l-impatt fuq il-ħajja tan-nies, jiġifieri is-saħħa. Jiena insegwi ħafna qasam tal-diabete u nitkellem regolarment fuq dan is-suġġett anke għaliex fil-Parlament Ewropew qiegħed wieħed mill-persuni li nippresedi working group preċiżament fuq problemi marbuta mad-diabete. Dal-aħħar dħalt ukoll fi grupp jissejjaħ MEPs for Cancer, tajjeb Against Cancer, u fejn irridu allura aktar fondi, aktar riċerka. U naħseb li dawn huma s-suġġetti li fl-aħħar mill-aħħar se jagħmlu differenza li inti turi fil-każ tagħna lill-poplu Malti kif dak li aħna niddiskutu fl-Unjoni Ewropea, l-edukazzjoni, is-sistema ta' kif nimmodernizzaw iktar, ta' aktar investiment fil-ħidma taż-żgħażagħ, x'qed isir fuq il-qasam tas-saħħa, tajt l-eżempji tal-kanċer, tad-diabete. Jiena dħalt ukoll fil-qasam anke tal-agrikoltura, forja m'iniex fil-Kumitat tal-Agrikoltura, imma dak huwa qasam importanti għal Malta u l-importanti fil-ħidma tagħna huwa li nkunu il-vuċi tal-poplu Malti hemmhekk. Allura meta nkun Malta niltaqa' jekk se nitkellem fuq il-bidja niltaqa' mar-raħħal, mal-bdiewa, ma' nies li jridu permezz tiegħi iwasslu x'inhi l-esperjenza tagħhom. Jekk skellimna fuq id-diabete mal-pazjenti, għamilna konferenza fuq hekk, ġibna espert minn barra, għamilt l-appelli li kelli nagħmel il-Ministru tas-Saħħa speċjalment fuq is-suġġett tal-continuous glucose monitors. U nista' nagħti naturalment eżempju oħrajn qasam tax-xogħol fejn jeħtart ukoll rapporter dwar kondizzjonijiet aħjar tax-xogħol u iktar trasparenza li l-ħaddiem jiġifieri darba daħal xogħol jaf x'inhuma l-kondizzjonijiet, jaf x'inhu l-kuntratt, għandu l-kopja tiegħu, għandu kondizzjonijiet minimi garantiti. U il-medja huwa mbagħad il-qasam fejn nitkellmu dwar
il-ħidma tal-ġurnalisti, kif il-ġurnalisti jgħinu fis-soċjetà demokratika biex iwaslulna l-informazzjoni li għandna bżonn. Ġifieri dawn huma eżempji minn suġġetti differenti għax nista' nagħti oħrajn li kont qed insegwi u ser inkompli insegwi fil-Parlament Ewropew. Qabel kollox semmejt punt interessanti li għandu xaqsam ma' żgħażagħ. Malta b'mod partikolari kien hemm qisu għażla unanima li tfal ta' 16-il sena il fuq ikollhom sem attiv permezz tal-votazzjoni. Kemm taħseb li iż-żgħażagħ u l-irwol tagħhom ser ikun importanti kemm għall-Parlament Ewropew u rappreżentattivi ta' Malta, fl-aħħar mill-aħħar anki għal li ser ikollhom vuċi li jiena u naħseb inti ma kellniex f'dik l-età. Le, żgur ma kenniex ixtinja l-ewwel darba. Naħseb li importanti ħafna, però li għati li tisir kont qed nitkellem fuq hekk anki mal-KNZ mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ huwa l-ewwel nett li nagħmlu kampanja fejn min se jagħlaq 16-il sena jekk għandna persuna ta' 15 qed isegwi dan il-programm bħalissa, anke dik il-persuna ser tivvota u x'hekk għaliex probabbilment sal-24 ta' Mejju tas sena d-dieħla tkun għalqet is-16-il sena. Mela bħalissa minn 15-il sena l fuq irridu ninfurmaw liż-żgħażagħ li għandhom dan id-dritt. Irridu ninfurmawhom dan id-dritt x'ifisser. Irridu mbagħad fuq kollox nagħmlu enfasi kbira dwar kif żagħżugħ bil-vot tiegħu jagħmel differenza kbira dwar dak li jkun qed jiġri. Jekk illum fil-Parlament Ewropew diġà qed nitkellmu iktar fuq dak li jolqot iż-żgħażagħ, semmejna l-Erasmus, semmejna il-Free Interrail System, Discover EU. Jekk qed nitkellmu dwar il-qasam tal-edukazzjoni, l-edukazzjoni tkun aktar modernizzata u aktar mogħtija b'mod li allura verament tgħin liż-żgħażagħ. Nistgħu nitkellmu dwar il-qasam tax-xogħol li huwa żgur marbut mal-żgħażagħ u iż-żgħażagħ dwar is-suġġetti kollha fil-Parlament Ewropew. Ma nista' naħseb ebda suġġett li ma joqgħodx liż-żgħażagħ b'mod dirett, semmejna l-bidja. Jiena meta tkellim fuq il-bidja fil-Parlament Ewropew, tkellimt dwar żgħażagħ li jridu jidħlu fis-settur tal-bidja imma għalissa qed jiffaċċjaw ostakoli, m'għandhomx l-art meħtieġa, m'għandhomx il-finanzjament meħtieġ. Kif ser ngħinu anki biex ngħinu dak li jgħidulhom startups, kumpaniji ġodda. Mela is-suġġetti fil-Parlament Ewropew li joqgħdu liż-żgħażagħ qegħdin hemmhekk. U kull żagħżugħ bħalma jridu jgħidu anki nies kbar jrid jgħid, allura jiena irrid nipparteċipa, irrid ngħid lil min irrid ikun hemm biex jirrappreżentani biex il-vuċi tiegħi tasal fil-Parlament Ewropew. Jiena inħobb nagħti eżempju forsi ftit drammatiku mill-Ingilterra. Meta ħareġ ir-riżultat tal-Brexit kien hemm ħafna analiżi u waħda mill-iktar analiżi li saret huwa li kieku iż-żgħażagħ fl-Ingilterra fir-Renju Unit ivvutaw perċentwali ikbar, kieku r-riżultat kien ikun differenti. Mela il-vot jagħmel differenza għaliex il-Parlament Ewropew xorta se jkun hemm is-sitt deputati minn Malta xorta ser jitilgħu, jiena irrid li żgħażagħ ikunu parti mid-deċiżjoni mhux ikunu għandhom dritt u ma użaw. L-aħħar mistoqsija ħatmur żgur fuq dik il-keyword li għadek kemm semmejt li għal Brexit li smajna tqallajna u xbajna niżemmewha. Inti għandek ukoll sej dirett fil-Parlament Ewropew għaliex tagħmel parti mill-kumitat li qed jieħu ħsieb. Bħalissa minn Summer Iżejra x'inhu jiġri eżatt b'mod partikolari u anki l-involviment tiegħek. L-ewwel bħalissa għandek in-negozjati qegħdin fi stadju iktar delikat. Ħanibda minn hawn għaliex xi kultant ikun hemm min jgħid imma se jintlaħaq ftehim, ma jintlaħaqx ftehim u jekk ma jintlaħaqx ftehim x'jiġri. Fil-verità, meta ir-Renju Unit ippreżenta littra wara ir-referendum li qed jgħid aħna se nattivaw il-proċess tal-Brexit li huwa proċess ta' sentejn, dik ifisser li fit-30 ta' Marzu tas-sena d-dieħla ir-Renju Unit, l-Ingilterra tkun barra mill-Unjoni Ewropea, ikun hemm ftehim jew ma jkunx hemm ftehim. Għaliex dak proċess li beda u għandu data definita u se jseħħ. Time limit. Irrid l-uniku mod biex ma jseħħx huwa jekk l-Ingilterra tarġa' tirrevedi d-deċiżjoni li issa ma tantx nara faċli, forsi billi tagħmel referendum ieħor u tagħti avviż formali fil-ġimgħat l-iktar ftit xhur li fadal u tgħid dak il-proċess irid inwaqfu. Imma sakemm dan ma jiġrix u diffiċli ħafna biex jiġri, allura il-Brexit iseħħ.
fit-30 ta' Marzu. Mela l-argument kollu huwa iseħħ bi ftehim u allura nkunu nafu ir-relazzjonijiet mal-Ingilterra x'inhuma b'mod preċiż u issa nafu li hemm pjan li huwa bbażat ħafna fuq il-prinċipji li jgħidu soft Brexit, jiġifieri li tipprova żomm ħanajtek ħafna mill-kondizzjonijiet u mid-drittijiet oriġinali ta' meta kont membru fl-Unjoni Ewropea għafolja tkun barra mill-Unjoni Ewropea, speċjalment fil-qasam finanzjarju, speċjalment fil-qasam ta' kif inti tinnegozja, ta' kif jgħaddu prodotti tiegħek. U allura kważi tkun bqajt dik li anki nirreferu għaliha bħala iż-żona ekonomika Ewropea, però ma tkunx membru, ma tkunx qiegħed hemm madwar il-mejja, ma tkunx bid-drittijiet anki li tiddeċiedi dwar deċiżjonijiet fil-futur. Imma tibqa' kważi bl-istess relazzjoni. Din huwa dak li l-Gvern min-naħa tar-Renju Unit permezz tal-Prim Ministru Theresa May qed jindika bħala t-triq li għandna nsegwu. Allura n-negozjati bħalissa jkunu għaddejjin kif da jolqot lill-Ingilterra u kif jolqot lill-Unjoni Ewropea. Kif nafu hemm suġġetti jaħarqu daqsxejn iktar, mod partikolari l-kwistjoni tal-frontiera bejn l-Irlanda ta' fuq u l-Repubblika tal-Irlanda, l-Irlanda huwa pajjiż l-Unjoni Ewropea waqt li l-Irlanda ta' fuq hija parti mir-Renju Unit, u allura hemmhekk għandek biex ngħidlek il-frontiera vera, mhux hekk bejn ir-Renju Unit u l-kumplament tal-Unjoni Ewropea, u allura huwa punt anki sensittiv anke għall-istess Irlandiżi kemm dawk in-naħa ta' fuq u kif ukoll in-naħa t'isfel. Jalla dawn il-negozjati jitkomplew, jalla jaslu għal sitwazzjoni li tkun verament tkompli toffri l-aħjar kollaborazzjoni possibbli anki jekk ir-Renju Unit jibqa' barra mill-Unjoni Ewropea skont id-deċiżjoni li ħa, imma li r-rabtiet ikunu kbar daqskemm dejjem kienu, ikunu tal-akbar anki kooperazzjoni ma' xulxin, ikunu anki fejn programmi li l-Unjoni Ewropea illum tipparteċipa fihom għax membru tal-Unjoni Ewropea tibqa' tipparteċipa fihom biex nagħti eżempju minn dak li għandna qabel Erasmus. L-istudenti fl-universitajiet ġewwa l-Ingilterra ser jibqgħu jieħdu sehem f'dak il-programm, il-Maltin li jridu jagħmlu il-parti tal-istudju tagħhom ġewwa l-Ingilterra fil-programm Erasmus bil-maqlub mela sa naħa l-oħra tal-munita ser jibqgħu dan huwa programm wieħed imma dan il-prinċipju japplika għal dak kollu li tirrappreżenta l-Unjoni Ewropea. Jiena nawgura li dan nagħmluh anki għaliex għal Malta ir-relazzjonijiet tagħna mar-Renju Unit huma ta' sinifikat tal-xaq imbagħad kbir ħafna huwa storiku, ara kemm għandek Maltin jaħdmu hemm, ara kemm għandek Maltin jistudjaw hemm, u allura meta ngħidu li aħna nħarsu d-drittijiet tal-Unjoni Ewropea u anki tar-Renju Unit fil-każ tagħna qed inħarsu b'mod speċjali id-drittijiet tal-poplu Malti li għalina ma' importanti ħafna għax għandna rabtiet kbar mar-Renju Unit. Imma dajri tisir issa fil-ġranet li ġejjin għax jekk il-proċess ma jingħalaqx, u allura xi tkun is-sitwazzjoni jekk l-Ingilterra toħroġ mingħajr ftehim, jekk toħroġ mingħajr ftehim, tkun bħal kwalunkwe pajjiż ieħor li mhuwiex fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri dak li ngħidulhom third country. Third country hija third country, ġifieri qiegħda barra trid tara kif tagħmel is-sistema tad-dwana kompletament mill-ġdid, m'għandekx iktar libertà ta' moviment, m'għandekx iktar trattament li allura minn Malta jew minn pajjiżi oħra fl-Ewropew qed jistudja jew jaħdem ġol Ingilterra għandu l-istess drittijiet, l-istess għall-Ingliżi li qegħdin f'pajjiżi oħrajn, ikollok tuħ totali. Dan ma tkunx l-aħjar triq għall-Ingilterra u għalhekk nifhem għaliex il-Gvern Ingliż qed jipprova li l-ftehim il-ġdid ikun ħanajtek tal-akbar forma ta' partiċipazzjoni fis-sistema Ewropea anki jekk fil-fatt l-Ingilterra mit-30 ta' Marzu tkun barra sakemm ma tibdilx dik it-triq fil-ġranet jew ġimgħat li ġejjin. Minn spunt ta' Parlament Ewropew, Malta mhux se tgawdi minn siġġijiet. Għax aħna żgħar, għax aħna m'għandniex. Fimjem għandek żewġ raġunijiet prinċipali. L-ewwel nett għaliex is-siġġijiet kollha li kellha l-Ingilterra suppost ngħidu r-Renju Unit ma biex tagħmluha iktar ċara. Ġewwa l-Parlament Ewropew mhux kollha ser jitqasmu bejn pajjiżi oħrajn għaliex in-numru fil-fatt tal-siġġijiet fil-Parlament Ewropew ser jonqos minn 750 għal 705. Mela għandek parti sew biex ngħidlek mis-siġġijiet tal-Ingilterra li allura jispiċċaw. Però
għandek numru żgħir li ser jitqassam li Malta misser tieħu minn dawk, jiġri aħna konna 6 u ser nibqgħu 6 siġġijiet u raġuni għal dik hija għaliex aħna bħala proporzjon diġà kull membru parlamentari Ewropew jirrappreżenta tajjeb bħala proporzjon numru akbar tajjeb milli fil-fatt jiġri aħna rappreżentanza tagħna diġà hija b'saħħitha jekk toqgħod timxi bir-ratio, jiġri jekk inti tagħmel il-paragun fejn naf mal-Ġermanja, ma' Franza, mal-Italja, suppost li n-numru tagħna jispiċċa ħafna inqas, imma meta konna nnegozjajna id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea ridna li jkun hemm minimu biex inti tista' tagħmel ix-xogħol tiegħek b'mod effettiv fil-Parlament. U kif nafu konna bdejna b'5 u dak in-numru mbagħad konna tellajnieh għal 6. Allura għalissa mhuwiex realistiku li dak in-numru jarġa' jikber. Jiena wkoll nara sitwazzjoni fejn l-Unjoni Ewropea tikber u allura n-numru ta' siġġijiet fil-Parlament Ewropew jarġa' jikber billi jidħlu pajjiżi oħrajn li issa bil-maqlub tal-Ingilterra u xejn qegħdin jgħidu aħna rridu nidħlu ġewwa, aħna rridu insiru membri. Imma le m'hemmx l-effett tal-Brexit li Malta ikollha iktar siġġijiet. Hemm effetti oħrajn. Hemm l-effett pereżempju fil-qasam finanzjarju, fil-qasam tax-xogħol, li inti għandek kumpaniji bbażati fl-Ingilterra u li marru hemmhekk biex ikollhom mill-Ingilterra ngħidlek il-passaport miftuħ, jiġifieri d-dritt li jaħdmu f'pajjiżi oħra Ewropej, dak id-dritt probabbilment ma jkollhomx, issa daw ukoll jiddependi min-negozjati, u allura għandek kumpaniji li jaqblilhom issa imorru f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. U hemm kumpaniji kbar li jmorru f'ċentri finanzjarji kbar għammuha Frankfurt ġewwa Ġermanja, imma għandek oħrajn li bdew isaqsu u juru interess f'Malta u dan huwa tajjeb għalina li allura jgħidu mela aħna nużaw il-bib tal-Unjoni Ewropea flok ikun mill-Ingilterra nifħuh minn Malta. Ġifieri dak huwa proċess li jista' jaħdem favur Malta. Naħseb l-ikbar żvantaġġ però issa li mbagħad se nsofru huwa li Malta u l-Ingilterra konna nifhmu ħafna lil xulxin u nikkoordinaw ħafna fil-livell ta' deċiżjonijiet. Mhux biss qed ngħid għall-Parlament Ewropew, qed ngħid anke għall-Kunsill Ewropew fejn jkollok il-gvernijiet u anke il-seating kif inhu Malta u l-Ingilterra jkunu bil-qiegħda ħdejn xulxin. U kien hemm jiena niftakar anke mill-esperjenza qabel kemm nifhmu lil xulxin, kemm nitkellmu ħafna drabi bl-istess lingwa, speċjalment fuq kwistjonijiet ta' taxxa, kwistjonijiet ta' sovranità ta' pajjiż. Naturalment dik mhux se tkun hemm. U dan ukoll huwa effetti. Ma jkollok effetti fejn inti trid tara li jkunu opportunità, jkollok effetti li joħolqu diffikultà u tara kif dawk tirriżolvihom, li hu żgur huwa li rridu nħarsu lejn dan il-kapitlu ġdid anki mod pożittiv u anki mill-lat ta' Malta kif Malta tibqa' tassigura li r-rabtiet tagħna mal-Ingilterra jibqgħu dejjem b'saħħithom u dejjem dawk li għalina jservu ta' ġid għall-poplu kollu. Grazzi immens għal-ħin tiegħek u tal-ispjegazzjoni tajba li għandek kemm tajbna. Mill-qalb. Grazzi immens.